Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech infex f'attakk fuq artiklu li ppubblikat it-Times fejn esponiet il-kitba tiegħu. It-Times kienet ikkoreġiet dikjarazzjonijiet li għamel Grech fil-Parlament brabta mal-popolazzjoni f'pajjiżna. Grech kien għalhekk. Kibret li bejn l-2013 sal-lum kważi irdupjat. Wara li t-Times iddedikat il-paġna tagħha tal-fact check, jiġifieri fejn tivverifika jekk l-aħbarijiet u mhix veri jew le, il-kap tal-Oppożizzjoni tkellem mat-Times u attakka għax ħareġ ċar li hu gideb. Fil-fatt dwar iż-żieda fil-popolazzjoni, iċ-ċifri uffiċjali juru li hemm baħar jaqsam u ferm inqas minn dak li qed jgħid Grech, iżda għalih l-importanti li jibqa' jirrepeti l-gidba kif qal mat-Times. L-sejmen se nibqa' sostnieh minkejja l-fact check li għamlet it-Times. Bernard Grech kompla jattakka lill-ġurnalista tat-Times filwaqt li baqa' jtenni dikjarazzjonijiet populisti. Fitxu sew u tinvestigaw sew. Grech ġim giddeb mill-istatistika uffiċjali li anke ikkwotat it-Times. Grech li fl-aħħar jiem spiċċa ikkritikat għal kummenti xenofobiċi tiegħu u tal-medja tiegħu li ddistingwit bejn dawk li huma indiġeni u dawk li mhumiex, mat-Times attakka wkoll l-istess Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li uħsib jiġbor l-informazzjoni skont standards Ewropej. L-NSO għadu kemm ingħata ċertifikat tajjeb ħafna mill-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea u iżjed minn hekk status internazzjonali mill-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF kemm għal kwalità u trasparenza tagħha fid-dinja kollha tal-istatus għandhom biss 30 pajjiż. Id-dikjarazzjonijiet ta' Bernard Grech ukoll anqlu reazzjoni mid-Direttur Ġenerali tal-NSO Etienne Caruana li f'artiklu fuq il-faċċata ta' wara tal-Malta Independent tal-Erba' stqal li l-uffiċċju li jmexxi hu juża l-istess definizzjoni ta' xbir ta' informazzjoni skont ir-regolamenti tal-Unjoni Ewropea bħal bqija tal-Istati Membri.